Il-persuna jien nixtieq nkun naf iktar fuq l-asafar, iktar informazzjoni dwar l-asafar, speċjalment anke fuq l-asafar tal-għan. Ma l-ewwel nett diversi modi u llum il-ġurnata bl-internet tista' tagħmel riċerka u ssir taf. Però li tesperjenza hija l-isbaħ ħaġa, allura naħseb illi apparti li tidħol fuq l-internet tiffollowja l-BirdLife Malta fuq il-mezzi soċjali tagħna qed nagħmlu reels għal tapposta, videos għal tapposta fuq asafar speċifiċi titgħallem żgur minnhom, imma naħseb li jekk inti tmur anke fir-riservi u saqsi lin-nies li jkunu ħafna minnhom il-BirdLife li jkunu entużjasti ħafna biex anke jgħinu lin-nies u jifhmu ħafna fuq l-asafar, jien naħseb li dak huwa mod interessanti ħafna li titgħallem. Jiena hekk bdejt, jiġifieri kont inkun ma' ħafna minn dawn in-nies li huma entużjasti fuq l-asafar u tallimt ħafna minnhom u grat ħafna lejhom. Ma pereżempju li inti f'Settembru pereżempju tmur il-Buskett minn fejn il-BirdLife Malta jkollha area fejn nosservaw it-tajt tal-Piża, titgħallem ħafna mhux biss fuq l-asafar li tkun qed tara manka fuq il-passa u fuq għalfejn ukoll Malta hija importanti għal dawn l-asafar. Qed nirrispondu l-mistoqsijiet tagħkom u allura inħeġġiġkom jekk ikollkom mistoqsija jekk għandkom forsi anke opinjoni li tridu taqsmuha magħna u tridu reazzjoni tagħna, tiddejqux titfawhom fuq is-social media tagħna anke taħt dan il-klip stess ħalli aħna nsibu l-ħin li nagħtu r-risposti għaliex aħna nemmnu li l-mistoqsija hija oħt il-erf u naħseb li jekk issaqsu l-mistoqsijiet titgħallmu wkoll minn dak li nistgħu naqsmu magħkom.